Il-Prim Ministru Joseph Muscat appella kontra politika ta' tribujiet li ħaddieħor qed jipprova joħloq. Ma rridux naqgħu fin-narattiva ta' aħna u huma. Sostna l-Prim Ministru u fakkar kif meta l-Partit Laburista għamel dan tilef l-elezzjonijiet. Żied jgħid li se jaħdem biex kull talent f'pajjiżna jkun użat. U din hija l-mentalità illi ma rridux naqgħu għaliha. Il-fatt li ħaddieħor tant qed jimbotta għal politika tribali hija fil-fema tiegħi konferma li x'aħna ma nixnaqgħu għal dik il-politika tribali. Irridu nkomplu bl-idea illi nużaw l-aħjar riżorsi ta' dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru għal dan fl-isfond li d-delegati eleġġew deputat mexxej ġdid tal-Partit Laburista għalli issa jista' jkompli jaħdem biex dak miksub mill-Gvern sissa jissaħħaħ. Hawn il-Partit Laburista jrid ilaħħaq mal-enerġija tal-Gvern u jerġa' jsir il-partit li jirrifletti s-soċjetà li jkunu li jressaq proposti mill-eruq. Jien irrid nara l-Partit Laburista illi ikunu illi jimbotta l-qoddim issues kruċjali ta' policy fil-pajjiż. U dik hija xi ħaġa li hija importanti ħafna li uħud mill-ideat illi jkun hemm bżonn joħorġu għal pajjiżna ma joħorġux minni, ma joħorġux mill-ministri, ma joħorġux mill-mexxejja politiċi, ma għandhom joħorġu mill-eruq. Qed nitkellmu dwar il-faqar, qed nitkellmu dwar il-paga minima, qed nitkellmu dwar drittijiet ċivili, dwar żwieġ indaqs. Dawn l-affarijiet nixtieq nara illi joħorġu b'konverzazzjoni mill-eruq. Fil-waqt li rikonoxxa li l-Gvern għamel żbalji u li dwarhom ittieħdu passi, irrimarka l-attitudni tal-Oppożizzjoni li moħħha biss biex tfixkel. U għalhekk li l-Partit Laburista għandu jkollu fiduċja fih innifsu, jemmen fil-prinċipji tiegħu u jibqa' miftuħ għall-idejat. Idu nkunu aktar bil-għaqal, aktar niżnu id-deċiżjonijiet tagħna, irridu nkomlu umli biżżejjed biex naċċettaw il-kritika interna, umli biżżejjed biex naċċettaw x'qed jgħid ħaddieħor, iżda wkoll fl-istess ħin self-confident biżżejjed illi mhux li jgħid ħaddieħor huwa korrett u dak li qed ngħidu aħna allura jiġi skorrett. Il-mexxej tal-Partit Laburista temm jgħid li d-deputat mexxej ġdid għandu biċċa xogħol qudiemu li jibni pontijiet, li jiġbor il-viżjoni taż-żewġ kontestanti oħra u li jsaħħaħ lill-Partit Laburista. Dik li jiġbor miegħu liż-żewġ kontestanti l-oħra li jkunu veru għażilna persuna waħda minn tlieta, ma meta għażilna persuna waħda ma warrabniex it-tnejn l-oħra. U allura huwa kruċjali u ċert li Chris ħajku qed jagħmel din l-ewwel biċċa xogħol li jiġbor flimkien miegħu it-talenti ta' Owen, ta' Stefan, ngħid jien juża nies oħra juża lil Konrad, lil nies oħra li lesti li jaħdmu lilna lkoll biex nibnu struttura ta' Partit Laburista li terġa' timmodernizza ruħha.